Michel Anton Vassalli jibqa' mfakkar talli fassal alfabet, grammatika u dizzjonarju bil-Malti li servew ta' bażi għal kitba u r-riċerka tal-sinna. Iżda Vassalli kien ukoll traduttur. Fir-rokna li jmiss se nlaqgħukom ma' Ivan Said sabiex niddiskutu traduzzjonijiet ta' Vassalli. Jiena nqis li fil-ħajja ta' Vassalli għal jien norganizza hemm 3 perjodi. Hemm l-ewwel perjodu dak li kien Malta u Ruma u jispiċċa bl-eżilju tiegħu, hemm it-tieni perjodu tiegħu meta kien eżiljat u t-tielet perjodu meta ġie lura mill-eżilju. Vassalli traduttur dak li tagħna traduzzjonijiet għal Malti u jappartieni propju għal wara li ġie mill-eżilju. Bħala traduzzjonijiet għal Malti fiċ-ċertezza nafu li hemm 2. Hija l-istorja tas-Sultan Ċilu u l-4 Evanġelji u l-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel però mill-ewwel perjodu tiegħu ta' ħajtu, ġifieri meta kien għadu żagħżugħu kien qed jgħallem Ruma, tagħna traduzzjoni ta' kitbiet kufiċi għal-Latin, però dawk mhux għal-Malti, għal-Latin. Għaldaqstant, Vassalli traduttur għal-Malti huwa fit-tielet perjodu. Mela, jien semmejt dawk it-tnejn li nafu b'ċertezza, però nafu li tagħna oħrajn sissa għadna ma identifikajnihomx u ma nafux b'ċertezza li huma, però skont il-biografu tiegħu Cremona u oħrajn nafu li ta' ħafna xogħol ieħor. Vassalli ġie mill-eżilju kien fqir, ovvjament beda jfittex kif ħajaqla xiekol, però il-fortuna tiegħu ġabitu laqqatu ma' John Hogan Frere li kien diplomatiku Ingliż, kienu ħobb ħafna l-lingwi u laqqaw mal-Protestanti. Il-Protestanti kellhom bżonn traduttur biex jaqelbu il-Bibja għal Malti. U fil-fatt dik kienet l-ewwel biċċa xogħol ta' Vassalli. Prinċipalment u kellu jaqleb il-testi bibliċi għal Malti għal Protestanti. Però lill-Protestanti nafu li tom ħafna xogħli oħrajn, mhux dejjem għadna ma identifikajniex kollox, però u kien qed jaħdem bħala traduttur tal-Protestanti f'Malta, partikolarment tal-Church Missionary Society f'Malta. L-istorja tas-Sultan Ċilu hija adattament. Għal ħafna żmien u ħafna studjużi ta' Vassalli konsidrawha bħala traduzzjoni, però meta nagħmlu analiżi tagħha naraw li hija adattament. Fil-fatt dan Vassalli ħa l-ewwel kapitlu tar-raba' ktieb ta' Rollin u diġà silet l-ewwel kapitlu, però anki minn dan l-ewwel kapitlu ma tanix kollox. Din hija l-istorja tas-Sultan Ċilu, dak li ħeles il-lut mill-Babilonja u li kien ukoll is-Sultan tal-Persja. Fiha naraw narrattiva sabiħa ħafna, imfaħra ħafna anki mill-biografi ta' Vassalli u naraw ukoll l-ewwel spinta lejn in-narrattiva bil-Malti. Il-traduzzjoni tal-4 Evanġelji u l-Atti tal-Apostli li tagħna Vassalli huma fundamentali. Dan huwa l-kliem ta' Monsignor Kamsand li tagħna ħafna studji fuq Vassalli. Ħafna tradutturi li ġew wara tal-Bibja baqgħu jirreferu għalih. Il-Biblista modern Paul Xiberras, Dr. Paul Xiberras, jemmen li pereżempju Sajdon użah bħala il-mudell tiegħu. Huwa fundamentali, tagħna biċċa xogħol tajba, hemmhekk tagħna verament traduzzjoni, mhux adattament. Qaliba mill-Vulgata, mill-Latin, il-Vulgata hija il-verżjoni uffiċjali tal-Knisja u tagħna biċċa xogħol tajba ħafna.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.